Il-ħolqien tal-opportunitajiet, l-għajnuna u l-investiment fin-nies u aktar riformi li bjom jissaħħu drittijiet fosthom tal-ħaddiema jibqu 3 prinċipji li se jibqu jitħaddnu f'ħidmet il-Gvern. Kien dan il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela f'laqgħa mal-membri tal-Kunsill Nazzjonali tal-General Workers Union. Il-Prim Ministru sostna li pajjiżna irid jibqa' joħloq l-opportunitajiet li jgawdu minnhom il-ħaddiema Maltin u Għawċin. Qal li b'ekonomija dinamika li tkompli tikber nistgħu nibqgħu ntejbu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema u nkomplu nimbuttaw il-mobilità soċjali. Dan filwaqt li dan kollu jibqa' akkumpanjat minn appoġġ sħiħ lil ħaddiema fosthom deċiżjonijiet strateġiċi li qed jieħu l-Gvern bl-għajnuna favur stabilta fil-prezzijiet tal-enerġija. Xina t-tweġiba tiegħi hija li dak is-sussidju se nibqgħu nagħtuh sakemm huwa meħtieġ, il-finanzi tal-pajjiż u laqgħa li kellna fl-amministrazzjoni tal-finanzi pubbliċi jippermettilna illi nibqgħu nagħtu dik l-għajnuna, però li l-oppożizzjoni mhux qed tapprezza huwa xi kull effett kieku wieħed kellu iwarrab dak is-sussidji. Il-Prim Ministru spjega wkoll li l-investiment fin-nies irid jibqa' marbut ma' ħidma oħra li tgħin fid-dħul tal-ħaddiema hawn nirrefera għal bosta miżuri mwettqa u msaħħa fosthom dawk tal-in-work benefit li permezz mhux biss ta' twessieħ tiegħu iżda saħansitra żieda ramal 5 darbit aktar ħaddiema igawdu mid-dħul tagħhom dan imqabbel ma' ftit ta' snin ilu. Insemmi l-miżura tal-in-work benefit fejn grazzi għat-tibdil fil-mod kif qed jitħaddem l-in-work benefit se jkollok 5 darbit iktar familji illi se jkunu qegħdin jistgħu jaċċessaw għalih. 5 darbit aktar ħaddiema jiġifieri minn 5,000 ħaddiem li qabel kienu eligibbli issa qed nitkellmu għal 25,000 ħaddiem illi se jkunu eligibbli. Qed nitkellmu hawnhekk dwar il-bidu għaliex kif spjegajna fil-manifest, il-manifest Malta flimkien, l-in-work benefits se nkunu qed nibqgħu ntejbuh fl-4 budgets illi ġejjin. Intant, dwar il-ġustizzja soċjali u dik fis-settur tax-xogħol, il-Prim Ministru rimarka għal aktar bidliet u riformi li qed jitwettqu biex ikomplu jissaħħu drittijiet tal-ħaddiema hawn semma t-tisħiħ fil-lif tal-ġenituri u tal-carers, ir-riforma tal-platform workers u t-twaqqif tal-Low Wage Commission li lan tagħha hu li tagħmel reviżjoni tal-paga minima nazzjonali. Qabel l-indirizz fil-Kunsill li għalih attendew ukoll il-Ministri Silvio Xkembri u Mirjam Dalli, il-Prim Ministru iltaqa' ma' tmexxija tal-General Workers Union u s-segretarji ta' taqsimiet rispettivi. Intant f'indirizz qabel il-Prim Ministru, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja saq fuq l-importanza ta' aktar taħriġ edukattiv għal ħaddiema Maltin u Għawċin. Dan anke fid-dawl ta' opportunitajiet ġodda li qed jinħolqu sabiex il-ħaddiema Maltin u Għawċin ikunu jistgħu igawdu minn dawn l-opportunitajiet.